Il-batterija tas-salut fil-ġonna tal-Barrakka ta' fuq fil-Belt Valletta qed tgawdi minn dera ġdida hekk kif Infrastruttura Malta għamlet paviment ġdid biċ-ċangatura. B'hekk dan is-sit infittex mill-Maltin u anke t-turisti u li ta' kull sena jżuruh ma' 700,000 viżitatur reġa' ittieħed lura għal meta nbena fi żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan fis-seklu 16. B'dan l-intervent ta' 100,000 euro tneħħa t-tapit tal-ħaxix li kien sar f'nofs din il-pjattaforma panoramika aktar minn 10 snin ilu. Dan minħabba l-ilma tat-tisqija kien qed inixxi fis-swar li hemm taħt u jara l-Lascaris War Rooms b'riżultat li ġarbu ħsarat kbar fl-istruttura u fit-tamir militari li hemm fihom. Infrastruttura Malta għamlet pavimentar ġdid b'ċangatura tal-qawwi bħala parti mill-kollaborazzjoni kontinwa tagħha mal-Fondazzjoni Wirtartna li tieħu ħsieb il-batterija tas-salut u l-Lascaris War Rooms. Fil-fatt Fondazzjoni Wirtartna iddisinjat il-pavimentar ġdid tal-batterija tas-salut fuq l-istess stil ta' dawk li nsibu f'fortifikazzjonijiet oħrajn ta' żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan u żmien l-Ingliżi. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera spjega l-importanza tal-preservazzjoni tal-wirt storiku ta' pajjiżna. Kif għenna s-settur tal-arti kreattiva fil-ġranet li ġejjin ħanħabru skema biex ngħinu l-NGOs li għandhom x'jaqsmu mal-kultura wkoll. Għax nifhmu li huma sofrow fil-pandemija das kif sofra ħadd ieħor. Għax m'hemmx turisti, allura l-inkam tas-sits tagħhom naqas. Intant il-Ministru għal proġetti kapitali Borġ aċċenna għal ħidma ta' Infrastruttura Malta li b'hekk b'dan l-intervent se tkun qed tara li titrażżal ħsara fuq is-swar. Dan huwa każ ieħor fejn għandek inti NGO li avdata b'dan il-Patrimonju Nazzjonali dawn is-swar, din is-saluting battery li hija attrazzjoni minn nifisha anke bl-attività li jkun hawnhekk u fl-istess ħin qegħdin naraw li ma ssirx iżjed ħsara l-iswar kif kien qed isir permezz tal-infrastruttura issa li saret.